Insellmilkom, illum il-Ħadd 26 ta' Lulju. Nilqakom għall-quddiesa ta' 17 il-Ħadd taż-żmien ta' matul is-sena mill-Kappella tal-Madonna tal-Fidwa f'Selmun. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Dun Juan Gallia. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum 17 il-Ħadd matul is-sena jaħbad ukoll is-26 ta' Lulju li fil-kalendarju tal-Festi tal-Qaddisin ifakkarna fin-nanniet ta' Ġesu, Sant'Anna u San Ġwakkin. Nixtieq insellem il-nanniet kollha li qegħdin isegwuna, dawk li qegħdin hawnhekk ukoll fil-Knisja Ħelwa ta' Selmun id-dedikata lil Sitna Marija tal-Fidwa. U nixtieq ukoll nitlob partikolarment għal żewġ koppji li qegħdin fostna llum u li f'dawn il-ġranet, f'dawn il-ġimgħat qegħdin jagħlqu 50 sena miż-żewġin. Għandna wkoll reliġjuża li se tagħlaq ukoll il-50 anniversarju mill-professjoni reliġjuża tagħha. Dawn huma kollha anniversarji li jfakruna kemm għandna għal xiex ngħidulu grazzi lil Mulej u kif għallimna San Ġorġ Preka li miet bħallum fl-1962 miet propju fis-26 ta' Lulju 1962 kien għallimna din it-talba sabiħa. Nibdew biha llum, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġid, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-Ola Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik minn għajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina. Ħalli niqdew tajjeb bil-ġid li għaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qiegħed nagħtik moħħ ħaref u għaqli. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien il-Mulej der lil Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlob li xi ħaġa x'latik għallu Alla. U wieġbu Salamun, Mulej Alla tiegħi, li għaddej tiegħek għadek kemm qedni sultan flok David missieri. Iżda jien għadni daqsxejn żagħżugħ, bla ma naf imnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sab ruħu f'nofs dan il-poplu li inti għażilt, poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu biex isir jaf kemm fih. Għati għalhekk lil qaddej tiegħek moħħ li malajr jifhem biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jaraf it-tajjeb mill-ħażin.
Għax inkella, min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotra kbira? Il-mulej ħagost li Salamun talab dil-ħaġa, għalhekk Alla qallu la darba tlabt dil-ħaġa u ma tlabtx ħajja twila jew ħafna ġid, u anqas ma tlabt il-qerda tal-edewwa tiegħek, imma tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi, ara, se nagħmel kif qed int. Ara, qiegħed nagħtik moħħ għaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. Il-kelma tal-mulej. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej, ngħidu flimkien. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Semiju mulej jienet li nħares il-kelma tiegħek. Tajba lija il-liġi ta' fommok aqwa mill-eluf tad-depu fid-da. Kemm inħobba il-liġi tiegħek mulej. Ħatkun it-tiba tiegħek il-faraġ tiegħi, skont il-weda tiegħek lill-qaddej tiegħek. Ħatilħaqni it-tiba tiegħek biex ngħix, għax il-liġi tiegħek il-għaxqa tiegħi. Kemm inħobba il-liġi tiegħek mulej. Għalhekk ħabbejt il-kmandamenti tiegħek aktar mid-deb u mid-deb l-aktar fin, għalhekk lejn il-preċetti tiegħek kollha nimxi, nobot kull triq tal-qerq. Kemm inħobba il-liġi tiegħek mulej. Tal-għaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħarrishom ruħi, it-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifhem lil minu bla għerf. Kemm inħobba il-liġi tiegħek mulej. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma' dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem id fit magħhom għal ġid. Imma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu. Għax lil dawk li huwa għarafhom mill-bidu ippredestinhom ukoll biex jieħu sura ġbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li ġġustifikhom sebbaħhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Iftaħ li għajnejja mulej, ħanara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Il-mulej magħkom. Ikompli l-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: is-saltna tas-smewiet tixbaħ il-teżor moħbi falqa li wieħed raġel isibu u jaħbih. U kollu ferħan imur ibih kull ma jkollu u jixtri dik l-alqa. Is-saltna tas-smewiet tixbaħ ukoll il-wieħed negozjant qed ifittex ġewwa għarfien. Meta sab waħda tiswa ħafna, mar bih kull ma kellu u xtara lila. Is-salta tas-smewiet tixbaħ ukoll il-xibka mixħuta l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta tintela u jitellaw għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda
jiġbru fil-kannestri dak li hu tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mit-tajbin u jixħtuhom fil-ħuġġieġ tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Kollu fimtuh dan iva qalulu u qalilhom. Għalhekk kull imgħallem tal-liġi li jkun sar dixxiplu tas-saltna tas-smewiet jiġbaħ il-wieħed sit li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim, il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minn dubietna. Nistgħu nifhmu aħjar l-ewwel żewġ paraboli li jagħtina Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mattew kapitlu 13 fid-dawl anke tal-istorja sabiħa tar-rakkont sabiħ li smajna fl-ewwel qari. David miet u bħala sultan warajh il-mulej jażel lil Salamun. U Salamun f'ħolm ikollu da dialogu mal-mulej. Il-mulej jagħmillu mistoqsija li jista' jkun ukoll hija mistoqsija li jagħmel lill-qalb ta' kull wieħed waħda minna. Itlobni xi ħaġa x'natik. Dan id-dialogu huwa parti anke mill-mitoloġija tal-bnedmin. Niftakru pereżempju l-istorja ħelwa tal-Aladin li jsib din l-imnara, dan il-mużbieħ u jorku u joħroġ dan l-ispirtu li jagħmillu l-istess mistoqsija. Itlobni xi ħaġa x'natik. Għaliex ir-risposta għal din il-mistoqsija iżjed milli turi kemm hu qawwi min qed jagħmililek, turik min inti. Inti f'ħajtek x'tixtieq verament. Din hija mistoqsija li l-mulej qed jagħmel lili u lilek illum. Itlobni xi ħaġa x'natik, imma inti f'ħajtek x'tixtieq. Salamun jammetti li għadu żagħżugħ, li għandu responsabilità kbira ħafna u ma jażilx li jitolbu flus jew poter jew il-qerda tal-edewa tiegħu, imma r-risposta ta' Salamun hija risposta ta' żagħżugħ għaref. Għati għalhekk lil qaddej tiegħek moħħ li malajr jifhem biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jaraf it-tajjeb mill-ħażin. F'kelma waħda x'talab Salamun, ħanajdu kelma tqila ma nippruvaw nifhmuha. Talab id-don tad-dixxerniment li inti tkun kapaċi tażel it-tajjeb mill-ħażin. Imbagħad tażel it-tajjeb. X'inti tista' tgħid di tajba di ħażina ma joġobni l-ħażin u nażlu. Il-bniedem ukoll maħluq liberu biex jażel il-ħażina, x'kieku mhux liberu. Imma l-erf huwa li taraf it-tajjeb mill-ħażin u tażel it-tajjeb. Ġesu fit-tixbijat li jagħti minn 3 l-ewwel 2 jitkellmu dwar xi ħadd li jsib xi ħaġa prezzjuża. Teżor moħbi. Ġawra fina ħafna li tisboq lill-oħrajn kollha. Xi ħaġa prezzjuża. Xi ħaġa li wieħed jiskopri forsi mingħajr ma kien jistenna, fl-ewwel każ ta' dak li kien qed jaħdem fl-għalqa u sab teżor moħbi, imma il-merkant tal-ġawwar kienet ifittex u sab dik li kienet tiswa x-xogħol ta' ħajtu kollha. Sab waħda tiswa ħafna, mar bih kull ma kellu u xtara lilha. Hekk ukoll ir-raġel li sab it-teżor moħbi fl-għalqa, kollu ferħan
imur ibuih kull ma jkollu u jixtri dik l-għala. Il-mulej jgħidilna met inti ssib it-tajjeb, met inti l-mulej jagħtik din il-grazzja li taraf bej it-tajjeb u l-ħażin. Kollok ferħan, itlaq kollox u għażel it-tajjeb. Dak li se ridna fuq lat personali, fuq lat soċjali, jider il-ellex ħafna. Imma mhux kull ma jlellex huwa deb, mhux kull ma jleq huwa deb. Id-deb fin trid tkun taf tarfu, u mbagħad tażlu. Il-mulej qed jgħidilna li s-saltna hija lina ġawra sabiħa hija teżor li se jġibilna l-ferħu l-paċi. Tista' tixtri l-paċi bil-flus? Ma tistax. Forsi tixtri s-sokor, forsi tixtri pjaċir li jgħaddi, imma l-paċi ta' qalbek ma tistax tixtriha. Tista' inti tobot il-xi ħadd u jkollok il-paċi? Le. Tista' tagħmilu l-ħsara, imma l-paċi tiegħek tkun tlifta. X'tixtieq verament? Il-mulej qed jagħmillek din il-proposta li hija wkoll kważi provokazzjoni, qed jiċċallenġjak, qed jisfidana, imma inti x'tixtieq? U qed jagħtina risposta jew inkella parir, għax mhux se jħassrilna l-libertà li tagħna. Jekk inti taf li l-paċi ta' qalbek ġejja mit-tajjeb, mela taf x'għandek tagħżel u taf ukoll x'għandek tixtieq. L-aħħar tixbija ta' Ġesu, l-aħħar parabola hija dwar is-sajt. Aħna l-Maltin imdorrijin kultant ingergru għax ma baqax ħut fil-baħar. Imma is-sajt anke fi żmien Ġesu kien importanti għall-għejxin bħalma kienet ukoll il-kaxxa u kienu jaqbdu minn kollox, speċjalment meta jkollok din ix-xibka li tkaxkar kollox bħalma jgħid il-Vanġelu stess. U peress li kellhom ir-regola li ċertu ħud biss seta' jittikel, allura kien ikollhom bżonn jagħmlu din l-għażla bejn il-ħut it-tajjeb u dak li ma jistax jittikel. Il-ġudizzju tal-mulej huwa wkoll għażla. Il-ħadd li għadda tkellimna fuq il-paċenzja tal-mulej. Jasal ukoll il-mument tal-ġudizzju. Imma l-mument tal-ġudizzju mhux kastik ta' xi ħadd taħrax, huwa sempliċement xi ħadd li jħobbok li b'għafsa ta' qalb se jkollu jirrispetta b'għafsa ta' qalb l-għażliet tiegħek. Il-mulej il-ferħ tiegħu hu li jbierek l-għażliet tajba li għamilna. Imma peress li ma jistax ineħħilna l-libertà tagħna, allura jekk nażlu ħażin se jirrispetta l-għażla tagħna. Ara kemm hi tremenda ir-responsabbiltà tagħna. Għax Alla li ħalaqna liberi ma ħalaqniex liberi ta' parsi. Tagħna l-kapaċità ngħidulu iva u hemmhekk insibu teżor kbir u s-saltna Alla. Imma wkoll il-kapaċità nirrifjutawh, ngħidulu ma rridekx. Aħna se nagħmlu li aħna tant dgħajfin. Nitolbuh il-grazzja li jagħtina l-erf vera u li nirrispondu mod għaqli meta jgħidilna imma inti xi trid. U din l-aħħar ħsieb tiegħi imur għan-nanniet min jaf kemm il-darba in-nanniet ikollhom il-grazzja jgħalmu lin-neputijiet l-erf tal-ħajja. Isma' minni ibni, dik toħodiex ma toċċa għalik. Isma' minni ibni, isħab flajru. Isma' minni ibni, tafdax biex ma tħallilx il-qwiel ta' missirijietna li għaddu mill-ġenerazzjoni għall-oħra u jgħalmuna nażlu it-tajjeb mill-ħażin. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu
iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux mamul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-iben, u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-sibtana llum imur għanna n-nit kollha. Il-Papa jgħid iż-żgħażagħ biex jikbru tassew għandhom bżonn jitalmu iżjed minn n-nies. U jitlob ukoll biex ikun hemm dan id-dialogu sabiħ bejn il-ġenerazzjoni li għaddiet mit-tiġrib tal-ħajja u dik li għadha tiela u għandha sfidi kbar imma sbieħ qudiemha. Nitolbu għandna n-nies kollha tad-dinja kollha. Nitolbu għal kull min għandu r-responsabbiltà biex meta Alla fil-qalb tiegħu jagħmilu l-mistoqsija imma inti xi trid, ir-risposta ma tkunx il-poter, il-flus, ir-rebħa tal-edewwa, imma l-għaqal li nażlu t-tajjeb mill-ħażin u nażlu t-tajjeb dejjem. Nitolbu għalina meta nibżgħu mill-ġudizzju ta' Alla biex niftakru fil-paċenzja tiegħu u fil-maħfra tiegħu. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar ġranet qed niftakar f'dak il-ħaddiem mill-Gambja li miet mirdum taħt il-ġebel għal sieħbu mill-Belt Valletta li qed jiġġieled għal ħajtu. Nitolbu għal ħutna kollha wkoll li mietu li qegħdin fuq is-sodda tal-Mart biex il-mulej għal min miet ikun il-mistrieħ ta' dejjem, għal min qed jiġġieled għal ħajja ikun il-fejqan u s-saħħa. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Sant'Anna u San Ġwakkin, in-nanniet ta' Ġesu, ta' San Ġorġ Preka li nsejjaħtlu għal għandek bħallum, biex inti tatina d-don tal-er vera, int li taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa. U bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema jaqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem.
bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li nbattunna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet mi Marja Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jrina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddissin kollha, inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu, qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-olji tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-olji tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajl, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħablu l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-is of Joseph li qed jgħinni, mal-is of Mario, mal-is of Maħtur Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati l-inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, man-nannit ta' Ġesu Sant'Anna u San Ġwakkin, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija ta' Ġesu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jena għatelilja kalla missi li tista' kollox, fl-imkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġiħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, ifallimna u ridna namlu li ben Alla, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru li minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt nifret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infej. Ġisem quddiem ta' Kristu għall-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaqq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolmu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawunna b'imħabba bla qis ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-komunità ta' Selmun, anke lil Monsinjur Don Ġwan Galja, lis-sisters, lilkom ilkoll li l-qaltuna biex inxandru l-quddiesa ta' nhar ta' Ħadd minn din il-komunità għażiża u ħelwa. Għax-xahar issa ta' wissu immorru x'imkien ieħor biex tkunu tafu għaċċekkjaw il-ħadd li ġej. Imma jiena nixtieq ukoll nitlob lil kull min qed isegwina u li jista' wkoll imur fil-knejjes tagħna għax mhux vulnerabbli jew inkella għax jista' biex ma jiċċaħħaġġ minn Ġesu Ewkaristija u jekun hemm bżonn ukoll jersaq għand saċerdot biex iqer. Nawgura mill-ġdid lin-nanniet kollha il-festa tajba. Nagħtuhom ċabċipa lin-nanniet, u speċjali dawk li qed jisimgħuna anke permezz ta' TVM2 li nixtieq nirringrazzja mill-qalb u l-midja soċjali kollha. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. B'hekk naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella ta' Selmun iddedikata lil Madonna tal-Fidwa. Ninfurmawkom li fuq il-website uffiċjali tal-Arċidjoċesi ta' Malta, knisja.mt, issibu lista tal-quddies bil-Malti u bl-Ingliż li qed jiġi ċċelebrat fil-knejjes. L-insara kollha b'mod speċjali il-persuni mhux vulnerabbli huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għall-quddies. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa u t-talba tar-Rużarju fuq TVM2 mill-Kurja tal-Arċisqof. Grazzi u l-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.